Inselmilkom. Illum il-ġimgħa 14 ta' Jannar nilqakom għal qudiesa Rożarju immexxija mill-Isqof Joseph Garja Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Uti narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Int li oġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħnina. Mulej ħnina. Inti rid mutalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Kristu ħnina. Inti rġajt ftaħtilna triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fi ħniena tiegħek mulej jagħti widen għat-talbum li tagħna. Għammel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li seħħinna nkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsantan flimkien ma l-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien ix-xjugħ kollha ta' Iżrael inġemgħu u marru għand Samwel f'Rama u qalulu: Ara, inti xjeħt u lidek ma qabdux triqtek, issa mlilna sultan biex imexxina bħal ġnus kollha. Dan li qalu atina sultan biex imexxina ma oġbux lil Samwel u mar jitlob quddiem il-mulej. Il-mulej wieġeb lil Samwel: Isma' minn leħen il-poplu f'kull ma jgħidulek, għax mhux lilek warbu, iżda lili warbu biex ma nsaltanx fuqhom. Samwel qal kull ma qallu l-mulej lill-poplu li kien talbu sultan u qalilhom: Dan hu d-dritt tas-sultan li jagħti saltan fuqkom. Jeħdilkom is-subien tagħkom u jqegħdhom mal-karrijiet u maż-żwiemel u jiġru quddiem il-karru tiegħu. U jagħmel minnhom kaptani ta' 1000 u ta' 50 raġel biex jaħartu l-ħrid tiegħu u jaħżdu l-ħsad tiegħu u jaħdmu l-għodot għall-gwerra u t-tamir għall-karrijiet tiegħu. U jieħu l-bniet tagħkom biex jaħdmu l-fwieħa, isajru u jaġnu. U mir-raba tagħkom, mill-loqsma ta' dwili tagħkom u taż-żebbuġ tagħkom jieħu l-aħjar u jagħtihom lill-qaddejja tiegħu. Jieħu mill-10 waħda tal-miżira u tal-oqsma ta' dwili tagħkom u jagħtihom lill-kortiġjani u l-uffiċjali tiegħu. U jeħdilkom l-aħjar minn fost l-sira, irġiel u nisa, u l-aħjar mill-baqar u l-ħmir tagħkom u jqabbadhom jaħdmu fix-xogħol tiegħu. Jieħu mill-10 waħda tal-imrieħel tagħkom u intom tkunu l-sira tiegħu. U dakinhar tajtu minħabba s-sultan li tkunu ħtartu, imma l-mulej dakinhar ma jismakomx. Imma l-poplu ma ridx jisma' minn kliem Samwel u qalulu: Le, ħajkollna sultan fuqna, ħankunu aħna wkoll bħal ġnus kollha. Ħajaħkem fuqna sultan tagħna u jimxi qudiemna u jmexxi t-taqbit tagħna. U Samwel sama l-kliem kollu tal-poplu u tennihom f'widnejn il-mulej. U l-mulej qal lil Samwel: Isma' minn kliemhom u għamlilhom sultan. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla.
Salm responsorjali. It-tiba tal-mulej rrid dejjem nanni. It-tiba tal-mulej rrid dejjem nanni. Ħin il-poplu li jaf jgħajjad bil-ferħ li jimxi mulej fid-dawl ta' wiċċek. Bismek jitennew il-jum kollu u bil-ġustizzja tiegħek jifirħu. It-tiba tal-mulej rrid dejjem nanni. Għax inti l-foħrija tal-qawwa tagħhom, għal tjubitek nerfgħu rasna fil-għoli. Għax il-mulej it-tarka tagħna, il-qaddis ta' Iżrael is-sultan tagħna. It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. Profeta kbir għan fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Wara xi ġranet Ġesu daħal Kafarnawm, in-nies semet li kien id-dar u nġabbru bosta hekk li ma kienx hemm fejn joqogħdu iżjed, anqas quddiem il-bieb. U qatt ixandrilhom il-kelma. U marru ħadulu qudiemu wieħed mifluġ merfuħ minn 4 min-nies. Billi ma setgħux jersqu saħdejh minħabba l-kotra, għalgħu is-saqaf ta' fuqu, fetħu toqba u niżlu minna l-frix li fuqu kien mindut il-mifluġ. Meta ra il-fidi tagħhom, Ġesu qal il-mifluġ: Ibni, dnubietek maħfura. Mela kien hemm bil-qeda xi wħud mill-kittieba f'qalbhom bdew jgħidu: dan kif qiegħed jitkellem hekk, dan qiegħed jidej. Min jista' jaħfirhom id-dnubiet li falla biss? Ma li Ġesu ntebaħ fih innifsu x'kienu qegħdin jgħidu bejnhom u bejn ruħhom qalilhom: għaliex qegħdin taħsbu hekk f'qalbkom? X'inhu l-eħfef tgħid lill-mifluġ dnubietek maħfura, jew tgħidlu qum u aqbad frixek u imxi? Mela biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu s-seta jaħfer id-dnubiet fuq l-art, għall il-mifluġ: qum aqbad frixek u mur lejn darek. Dak qam, qabad malajr frixu u ħareġ il-barra quddiem kulħadd. U kulħadd staġeb u bdew ifaħħru lil Alla u jgħidu: ħwejjeġ bħal dawn qatt ma rajniehom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. U tassew rakkont sabiħ dan tal-mifluġ illi kien merfuħ minn dawn l-4 min-nies biex jieħduh sa quddiem Ġesu, niżluh mis-saqaf minn toqba fis-saqaf biex Ġesu jfejqu. Ħanħarsu ftit lejn dan ir-rakkont u naraw dawn li ħadu sem attiv din il-ġrajja dak li għalmuna. U għennet dawn l-4 min-nies kellhom biċċa xogħol, kellhom iġorru lil dan il-mifluġ fuq il-frix u jieħduh sa quddiem Ġesu. U kellhom biċċa xogħol ikbar meta sabu li ma jistgħux jaslu sa ħdejn Ġesu. U allura raw kif għamlu biex inniżluh minn toqba fis-saqaf. Kienu nies ta' qalb kbira, għamlu att ta' karità ma' dan il-mifluġ. Kienu nies ta' fidi kbira. Hawnhekk Ġesu l-Evanġelju jgħid ra il-fidi tagħhom. Għas isemmilek il-fidi tal-mifluġ, imma l-fidi tagħhom ta' dawn l-4 li kienu qed iġorruh. U kellhom fidi illi twassal għall-azzjoni, fidi msieħba ma' determinazzjoni,
biex jagħmlu dak li għandhom jagħmlu. U għalhekk elbu kull ostaklu biex jaslu saħdej Ġesu. Ma qalux waslu hemmhekk raw in-nies u qalu bedlak x'tagħmel. Nerġgħu lura, inutli. Imma raw kif għamlu biex iwasslu il dan il-mifluġ saħdejn Ġesu. Nies ta' fidi kbira, ta' determinazzjoni kbira. Ħanħarsu ftit li dan il-mifluġ tal-bniedem kien dipendenti fuq l-oħrajn. Waħdu ma kienx jirnexxielu jasal saħdejn Ġesu. Kellu bżonn l-għajnuna, imma x'għamel? Fittex l-għajnuna u aċċetta l-għajnuna. Aċċetta li dawn l-4 min-nies jieħduh saħdejn Ġesu. Kellu wkoll dik il-ħerqa kbira illi jfieq u fil-fatt narawhu mbagħad meta fejqu Ġesu dana jgħidlek l-Evanġelju qabad frixu malajr u telaq il-barra quddiem kulħadd, telaq jiġri lil ħajja ġdida illi taħt Ġesu. Ħanħarsu ftit lejn Ġesu. Ġesu huwa ta' qalb kbira, kollu mħabba lejn kull persuna. U hawnhekk kien qed jgħallem, kien qed iwassal il-kelma u kellu din l-interruzzjoni minn saqaf, niżluh mis-saqaf. U nnutaw Ġesu. Dan l-Evanġelju juri kif Ġesu jara il-qalb u jaraf il-naħa ta' ġewwa tal-persuna. Fil-fatt, meta ra il-bniedem mifluġ, ra il-bżonn li dan jinħafirlu id-dnub tiegħu, dnubietu jinħafrulu. U dik kienet il-priorità, mhux għax kellu d-dnub minħabba li kien mifluġ, imma ra li dak kien l-ewwel bżonn tiegħu għax jaraf il-bniedem minn ġewwa u qallu dnubietek maħfura. Ra l-ewwel bżonn ta' dal-bniedem mifluġ. U meta dawk il-kittieba xi wħud minnhom bdew jgħidu bejn u bejn ruħhom dan kif qed jaħfer dnubiet mhux Alla biss jista' jagħmel dan, Ġesu għaraf x'kienu qed jaħsbu huma x'kienu qed jgħidu bejnhom u bejn ruħhom. Fieri għalhekk għax Ġesu jaraf il-ġewwa tal-persuna mhux biex il-mifluġ anke dal-kittieba qalu ħaġa tajba fil-fatt għax qalu mhux Alla biss jista' jaħfer dnubiet hekk u Ġesu kien Alla. Ma Ġesu mbagħad barra li ħafirlu dnubietu fejqu dan mifluġ għal Ġesu jimpurtah mill-ġid sħiħ tal-bniedem. Għalih kull bniedem huwa importanti u jinteressaħ il-ġid tal-bniedem sħiħ. U lek nitalmu minn din il-ġrajja, nitalmu kemm huwa importanti li aħna konna l-fidi bħalma kellhom dawn l-4 min-nies imsieħba ma' determinazzjoni biex nagħmlu s-sewwa, biex nagħmlu l-ġid, li aħna infittxu l-għajnuna fejn meħtieġ u naċċettawha bħal dan il-mifluġ u li nħarsu dejjem lejn Ġesu li jfejjaq li lilna jeħlisna minn dnubietna illa li xu jaraf l-ewwel bżonn tagħna u jagħtina wkoll dak kollu li għandna bżonn f'ħajjitna. Jew nitolbuh il-mulej, nitolbuh biex jifejjaqna, biex jaħfrilna ħtijietna, biex jagħtina dak il-ġid li għandna bżonn biex ngħixu dejjem fl-imħabba fil-paċi tiegħu. Nisqu issa it-talbiet tagħna lil Alla dik il-fiduċja kbira fih fl-imħabba tiegħu. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xandar il-kelma tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej saħħaħ fina
il-fidi nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jina mulej biex aħna nkunu lesti nieqfu ma' minnu fil-bżonn u natuh lajnuna li jeħtieġ nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk kollha li huma waħedhom jew li jħossuhom waħedhom biex inti tagħtihom lajnuna u tipprovdinhom ukoll l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk għal morda kollha fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dak li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk mulej speċjalment għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira bil-mar tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll speċjali għat-tfal, speċjalment għat-tfal li ibatu minn xi kundizzjoni u li għandhom bżonn ħafna għajnuna kemm huma kif ukoll il-familji tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej ilqa' fi ħdanek il-dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem dawn l-aħħar jiem u għat il-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' t-talb li qed nagħmulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir tal-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel biha nitqazzu u naqilhom minn għandek il-ġid li nitolbuk. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem mi tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nisqarru l-qawmin tiegħu. U b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismew tal-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, mbierek minn ġej fissem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sienata biex minn rajħebati għal-ħobs, rat il-ħajr, qasam tali disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi, reġarat il-ħajr ta' id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll,
Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakkar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn hemm jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-kol nitolbuk. Għatilna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem. Imkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna tubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, la daħanniex fit-tiġrib, iżda mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa.
Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex bħalma inti ġeddidna bis-sagramenti tiegħek, hekk ukoll tagħmel inaqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu segguha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nfakkarkom li l-Knisja tkompli tappella biex ilkoll nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u dan nagħmluh bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom it-tmiem il-ġimgħa tajjeb. Nofru dan ir-Rożarju llum għat-tfal kollha morda jew it-tfal li jibgħatu b'xi kundizzjoni kif ukoll għall-familji tagħhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u l-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera r-rbeħ kollha wejn dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija. Meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek.
imbirkanti fost in-nies għampirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sim għalik Marija bi grazzi memnija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nies għampirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sim għalik Marija bi grazzi memnija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nies għampirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sim għalik Marija bi grazzi memnija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nies għampirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sim għalik Marija bi grazzi memnija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nies għampirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sim għalik Marija bi grazzi memnija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nies għampirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sim għalik Marija bi grazzi memnija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nies għampirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sim għalik Marija bi grazzi memnija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nies għampirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sim għalik Marija bi grazzi memnija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nies għampirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarissa min-nar tal-infern, u ġener rweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nies għampirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nies għampirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nies għampirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nies għampirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nies għampirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nies għampirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nies għampirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nies għampirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nies għampirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nies għampirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarissa min-nar tal-infern, u ġener rweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk.
Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-niżam berek kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-niżam berek kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-niżam berek kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-niżam berek kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-niżam berek kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, berk inti fost in-niżam berek kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, berk inti fost in-niżam berek kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, berk inti fost in-niżam berek kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, berk inti fost in-niżam berek kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, berk inti fost in-niżam berek kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma urina li inti jomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarissa minnat tal-infern. U ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru ta' tbatija meta Sija Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, berk inti fost in-niżam berek kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, berk inti fost in-niżam berek kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, berk inti fost in-niżam berek kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, berk inti fost in-niżam berek kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, berk inti fost in-niżam berek kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, berk inti fost in-niżam berek kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, berk inti fost in-niżam berek kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, berk inti fost in-niżam berek kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, berk inti fost in-niżam berek kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, berk inti fost in-niżam berek kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerebeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-Batija Messija Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerebeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajjaħlewa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu norfqu f'dan il-wiet ta' dwoħ. Ejja mela, Avukata tagħna, dawwar lejna dak rajnin tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa mis-sina li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena.
Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu l-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla, Ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinita Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, Imqazza Marija, itlob għalina, Imqazza Alla, itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, xebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, liżjed safja, itlob għalina, liżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqad, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba di marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mill-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlamu fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħha fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-Ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja l-ħnien u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Addeodata Pisani. itlob għalina, Intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek,
Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek jekk nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu. Imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbierek id-dem għażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal. Imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbierek l-kbira Omma Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlok glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija, Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Parus, kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.